tħallu għaf il-seklu 19. Fl-irħula u l-bliet ta' pajjiżna insibu diversi soċjetajiet tal-banet l-istorja tagħhom ma ġibx kombinazzjoni. Iżda wara proċess twil li kien ilu li beda lejn l-aħħar tas-seklu 18. Matul il-ħakma tal-kavallieri, il-Grammastru Derwan xtaq li l-festi tal-qaddis jiġu ċelebrati bl-aħjar mod allegrus. Bejn l-1777 u l-1797 il-festi bdew jiġu ċelebrati b'tiżjin fit-toroq, sparar u dawl ta' fjakkoli. Iżda l-ħajra lejn il-mużika kompli t-tirranka sew fit-seklu 19, kif jiddeskrivi l-istoriku Pietru Paul Castagna fil-ktieb tiegħu l-istorja ta' Malta bil-Gżejjer tagħha. Mill-aspett parrokjali, nies fil-fratellanzi tal-Irħula bdew jinteressaw ruhom biex il-festa tar-raħal tiġi ċelebrata bl-iżmah mod possibbli. Biex permezz tal-festa tal-qaddis, in-nies tal-Irħula setgħu jeqirdu ftit bil-monotonija li kienet waqgħet fl-Irħula. B'mod dokumentat, insibu li għall-ħabta tal-1835 f'Ħalluqa lill-Prokuratur tal-Fratellanzi tas-Sagrament beda jistieden banda għall-festa ta' Sant'Andrija. Il-festa bdiet issir ukoll permezz ta' sparaturi li bdew jagħtu leħen ieħor lill-festi Maltin. Fuq livell nazzjonali, naraw kif l-1860 bdew jitwaqfu l-ewwel soċjetajiet tal-banet. Bl-ewwel waħda tkun dik ġewwa r-raħal ta' Żabbuġ, bl-isem ta' Soċjetà fil-Armonika del Żabbuġ. Dan kollu beda jħeġġeġ lill-ħalluqin biex waqfu lill-banda tar-raħal tagħhom. Kien ukoll f'dak iż-żmien li f'Ħalluqa beda jqum interess qawwi ħafna fl-affarijiet parrokjali, tant illi parti kbira mid-Damask tal-Knisja sar f'dak iż-żmien. Fl-1880 seħħ it-twaqqif tal-ewwel għaqda mużikali, l-Unjone. Wara l-inizjattiva li ħab kuraġġ il-fundatur surmas tal-għaqda Vincenzo Camilleri u l-erba wliedu Gavino, Ferdinandu, Emanuele u Nerico. Iżda l-żmien twil ilna nisimgħu li din kienet biss ħrafa għaliex m'hemm xejn bil-miktub. Saħansitra kellna min qal li qabel l-1883 Ħalluqa ma kienet teżisti l-ebda soċjetà mużikali. Qabel kollox, jekk hemm prova kemm is-soċjetà l-Unjoni twaqfet verament fl-1880 u għall-marġa l-Unjoni 1880 miktub mill-istess fundatur tas-soċjetà Vincenzo Camilleri. Din hija prova ċara u tkiddeb lil dawk li dejjem qalu li qabel l-1883 ma kienx hemm attività mużikali fir-raħal. Tajjeb ukoll li f'dan l-isfond wieħed janalizza l-isem tas-soċjetà l-Unjoni. Kif jixdu diversi gażini f'Malta sa qabel l-1883 ma kienx teżisti tradizzjoni li l-banda tissemma għal patrun tar-raħal. Tantu minnu li l-ewwel banda li twaqfet f'Malta kienet imsemmija Soċjetà fil-Armonika del Żabbuġ. Għalhekk dan il-fatt huwa prova oħra kemm il-banda l-Unjoni twaqfet qabel l-1883. Sena wara twaqqif tal-banda fl-1881, Vincenzo Camilleri preżenta żewġ marċijiet oħra lill-għaqda bl-isem Marċa di Napoli u Marċa di Santa Caterina. Sena wara l-familja Camilleri preżentat l-ewwel banda l-ora bajda tar-rakmu, irregalata lill-gażin fejn fuqha nsibu miktub bit-tri kbar l-Unjoni Anno Domini 1880. Iżda bħalma jiġri f'kull għaqda tkun iffurmat minn taħlita ta' idejat li xi kultant jistgħu jkunu f'kunflitt ma' xuxin. Kif intqal bil-miktub minn missierietna li dawn l-istorja mużikali sseħħ quddiem għajnejhom, fl-1883 saret l-ewwel elezzjoni għal ħatra ta' President. Għal din il-kariga kkontestaw is-Sur Nikola Sammut u s-Sur Giuseppi Mikallef. L-għażla tal-proċess demokratiku għażlet lil Nikola Sammut. Konsegwenza ta' dan, il-kontestant lieħor ħada wisq kbira u telaq biex jifforma banda oħra. Jidher li l-konflitt kien ilu għaddej għal xi żmien twil bejn Giuseppi Mikallef u Vincenzo Camilleri, dan tal-aħħar xtaq li l-banda tkun imsemmija l-Unjoni fil-waqt li Mikallef xtaq li tissemma l-qaddis tar-raħal. Prova ċara kien verament seħħet il-firda nsibuha fil-gazzetta ta' dak iż-żmien. Fit-19 ta' Diċembru tal-1883 deret titraq anonima bl-isem ta' wieħed Luki fuq il-ġurnali l-Ħabbar Malti. Flittra naqraw tifħir lill-bandisti li daqqew taħt l-istatwa tal-Konċizzjoni fid-9 ta' Diċembru.
li trasemmi u koll iż-żebliħ li qalaw il-bandisti f'dik il-ġurnata speċjali. Wieħed isaqsi veramente x'kienet ir-raġuni ta' dan iż-żebliħ. Iktar u iktar meta nafu li din kienet xi ħaġa ġdida għar-raħal li se tittallegra l-Ħalloqin. U għaliex l-allievi tal-bidu ġew imċaħda milli jduqqu fil-festa tar-raħal. Ir-raġuni għal dan kollu kienet il-firda li seħħet ftit qabel l-elezzjoni għall-ħatra ta' President. Mikallef ma rid jaċċetta bl-ebda mod il-proposti tas-Sur Mast Kamilleri. U għalhekk mat-twaqqif tat-tieni għaqda kiseb is-servizz ta' Tommaso Gagna. La darba nafu li kien hemm din il-firda u l-pika l-kotba tal-Pulizija kellhom indikazzjoni ċara x'seta' ġara dakinhar. Fil-kotba tal-okkorrenzi hemm miktubin rapporti sħaħ ta' individwi li kisru l-liġi. Bħal pereżempju bdiewa li ħallew il-karru mingħajr fanali jew nies li tefgħu l-ilma għal barra. Allura la nafu li kien hemm dan it-tip ta' pika u firda bejn iż-żewġ soċjetajiet tal-banet. Kellu żgur ikun hemm xi ħaġa mniżla f'dawn il-kotba tal-okkorrenzi. Iżda l-kotba tal-okkorrenzi ta' bejn l-1878 u l-1884 huma l-unika kotba mitlufa minn ġol l-Librerija ta' Santu Spirtu r-Rabat. L-isfond ta' dan kollu, wieħed iqajjem dubju u suspetti seri x'kienet ir-raġuni vera li ntilfu dawn il-kotba. Tajta x'kien hemm xi ħaġa li kienet tindika li l-Unjoni kienet l-ewwel banda? Iżda tajjeb li nfakru, dan mhux l-unika każ fejn insibu każijiet ta' dokumenti mqatta jew maħbija kif jixtu dak li qed taraw bajnejhom. Id-dokumenti li qegħdin jintweraw hawn taħt huma kollha relatati mar-raħal tagħna. Iktar tard fl-istorja tas-soċjetà naraw kif l-1883 l-isem tal-Unjoni inbidel għal wieħed l-Unjoni Vinċitriċe. Dan nistgħu naraw sal-lum fuq l-istandard li ġie regalat fl-1883 biex jimmarka r-rebħa li għamlet l-Unjoni wara l-firda li seħħet. Għaliex issa ma l-Unjoni żdiedet Vinċitriċe u ma baqax Unjoni biss. Kull firda ġġib piki magħha u kliem li aktarx kull partituri li għamlet rebħa fuq il-parti l-oħra. Dan ukoll juri biċ-ċar kemm laqda mużikali Sant'Andrija ħarġet mill-lom laqdiet tal-banet f'Ħalluqa, l-Unjoni. Kif tixed b'mod ċar, littra li kiteb wieħed Luki fuq il-gazzetta l-band Unjoni daqqet għall-ewwel darba taħt l-istatwa ziża tal-Kunċizzjoni. Min kien idoq fuq din in-naħa kien meqjus bħala l-banda tal-privileġġi. Tajjeb li nifhmu li fil-każ ta' Ħalluqa l-iktar parti importanti tal-pjazza kienet dik fejn hemm l-istatwa tal-Kunċizzjoni. Dan għaliex qabel l-1925 fil-pjazza fejn din bħalissa ma kienetx tiżisti peress li kien hemm bini ikraħ magħruf bħala d-dwejra żgħira. Kif tixed din il-pjanta? X'kienet ir-raġuni li l-Unjoni daqqet fuq din in-naħa tal-pjazza fejn hemm il-Kunċizzjoni u mhux quddiem il-faċċata tal-Knisja? Prova ċara kemm il-banda minn dejjem gawdiet il-privileġġi minħabba li kienet l-ewwel fir-raħal. Is-soċjetà l-oħra fir-raħal ta' Ħalluqa kienet dejjem id-doq faċċata tal-Knisja sal-ħamsinijiet. Dan huwa fatt ieħor importanti kemm l-Unjoni minn dejjem kienet gawdi l-privileġġi antiki. Ma' żmien iċ-ċirkustanzi nbidlu meta l-banda Sant'Andrija trasferixxiet ruħha għal misraħ il-Knisja u għalhekk il-gażin ibidlu l-pożizzjonijiet tagħhom. Mill-1883 is-soċjetà komplit sejra l quddiem. Din is-sena stess naraw li l-iskultur Karlo Darmanin ġie mqabbad biex jaħdem l-istatwa tal-Anġlu li jżomm ir-randa u l-palma fuq kull qid tiegħu. Simbolu tar-rebħa u l-glorja ta' Sant'Andrija fuq il-martiri. Sena ta' wara l-banda kienet laħqet ġiet fuq sisin sodi tant li bdiet tiġi mistiedna biex iddoq fl-isla fis-7 ta' Settembru 1884. Mhux hekk biss. Tant li frar tal-istess sena, il-banda għamlet programm ieħor fil-pjazza tar-Raħal, taħt it-tmexxija ta' Maestro Gavino Kamilleri.
Bekk mill-aħħar tal-1883 sal-festa tal-1884 il-banda l-Unjoni daqqet mill-inqas tliet darbiet. Fil-waqt li l-banda l-oħra kellha l-ħila ddoq darba biss fil-festa taċ-ċintura. Prova oħra ta' kemm l-Unjoni kienet minta quddiem nett fl-arti mużikali u fl-anzjanità tagħha. Fl-ewwel 20 sena mit-twaqqif tagħha s-soċjetà kellha diversi servizzi kemm dawk lokali kif ukoll barra mill-konfini tar-raħal. Ta' min jinnota li l-banda kienet qed tiġi mistiedna f'okkażjonijiet nazzjonali bħal dik tal-1887 fl-okkażjoni tal-Festa tal-Vittorja ġewwa Pjazza ta' San Giorgio fil-Belt Valletta. Iktar tard, il-banda daqqet ukoll ġewwa l-Birgu għaċ-ċelebrazzjonijiet ta' 800 sena mit-twaqqif tal-Parroċċa ta' San Lawrenz fil-Birgu. Fl-10 ta' frar 1896 ġiet mistiedna biex iddoq fil-Belt Kapitali. 9 xhur wara l-gażin jgħaddi minn perjodu ikrah billi s-soċjetà tilfet lil Tonino Spiteri. Hekk kif kien mar jgħin lill-sħabu waqt it-tħejjijiet tan-nar għall-festa parrokjali. L-inċident kien seħħ ġewwa l-bini fejn illum hemm il-kunsill lokali. Peressi dak iż-żmien kien iservi bħala l-gażin tal-Band Unjoni. Il-banda Sant'Andrija daqqet għall-funeral ta' Tonino Spiteri, magħruf bħala ta' gabba. Ikun xieraq li f'din l-okkażjoni sellem lil dak kollha li mietu kawża tal-lob tan-nar. Is-sena ta' wara, il-banda daqqet ġewwa l-Belt Valletta. Għal-funeral tal-fundatur tagħha stess, Vincenzo Camilleri. Żgur li Camilleri ser jibqa' nfakkar missier il-kultura mużikali fir-raħal tagħhom. Lejn l-aħħar tas-seklu 19 is-soċjetà rat bidla meta fl-1894 inħatar is-Sur Vincenzo Cremona. Minn riċerka li saret ġie stabbilit li dan jiġi il-buznannu tal-Arċisqof Paul Cremona. Fil-fatt dan l-avveniment ġie mfakkar kif xieraq f'Novembru li għadda. Meta l-Eċċellenza tiegħu Monsignor Paul Cremona żar is-sede tas-soċjetà tagħna u bierek il-bust ta' Vincenzo Cremona. Wara xi snin fit-tmur tas-soċjetà, Vincenzo Cremona warrab u reġa' nħatar is-Sur Nicola Sammut bħala President. Kemm Nicola Sammut kif ukoll ħuh Andrea kienu nies ta' stima kbira fir-raħal. Peress li kienu jokkupaw diversi karigi fosthom retturi tal-Fratellanzi tas-Sagrament u taċ-ċintura rispettivament. Fl-1913 ġrat ġrajja oħra importanti fir-raħal. L-istatwa ta' Sant'Andrija kienet indbata tar-restaw għand l-iskultur ta' fama Abram Gatt ta' Bormla. Il-pedestal il-ġdid ġie mħallas mill-ewwel President tas-soċjetà, Nicola Sammut u ħuh Andrea. Fil-waqt li l-bradella l-ġdida nħadmet mill-Luqa Grixti, mejjun minn membri tas-soċjetà l-Unjoni fil-gażin tal-istess soċjetà fit-Triq San Giuseppe. Fl-1913, l-istatwa tal-patrun Sant'Andrija reġgħet irriturnat lura fejn diversi ħalluqin niżlu jagħtuha merħba kbira lill-istatwa fit-triq il-Belt Valletta. Il-Band Unjoni waħedha kellha l-privileġġ li tallegra n-nies tar-raħal għal din l-okkażjoni u li tilqa' li Sant'Andrija lura fir-raħal ta' ħalluqha. Is-soċjetà l-oħra kienet ilha li waqfet mill-funzjoni ta' banda u kienet għaqdet orkestra. Fil-fatt dakinhar din l-orkestra kienet ħadet sehem ġewwa l-Knisja. Fl-1923 il-Band Unjoni żanżlet uniformi ġdida għall-bandisti tagħha. Xhieda tad-disċiplina u s-serjetà li minn dejjem kienet titmexxa din il-banda. Fl-1928 il-ħaluqin ferħu mal-wasla tal-qniepel il-ġodda. F'din l-okkażjoni ta' ferħ il-Band Unjoni ma naqsitx li semma l-ħoss tal-istrumenti tagħha mal-erba' rjaħat tar-raħal. Issa għalqet il-50 sena mit-twaqqif tagħha. Minn mindu nstemgħu l-ewwel noti taħt id-direzzjoni ta' missier is-soċjetà Vincenzo Camilleri. Ta' importanza kbira kienet l-ittra li rċieva l-kumitat ta' 3 snin minn ċertu Gianni Bonnici, magħruf aħjar bħala it-Tappetta, immigrant ġewwa l-Kanada. L-ittra semmi n-nies li daqgħu dakinhar u ċelebrazzjonijiet li saru għall-okkażjoni ta' dan l-anniversarju. Wieħed mill-bandisti li pparteċipaw dakinhar kien is-Sur Geraldo Vassallo. Fl-intervista li saret ma' Vassallo li għaddu minn bl-omor ma naqas li jsemmi ċelebrazzjonijiet li saru fl-1930. Għall-okkażjoni hekk għażiża tal-50 sena. Skont Geraldo dak iż-żmien kien qiegħed jirrenja faqar kbir f'Malta, għalhekk iċ-ċelebrazzjonijiet kienu kemm xejn limitati. Dan kollu jikkonferma kemm il-banda verament twaqfet fl-1880. Is-sena 1933 kien jaħbad il-50 sena mit-twaqqif tal-banda Sant'Andrija. Fuq is-sit elettroniku tal-istess banda ġie pubblikat artiklu fuq il-50 sena mit-twaqqif tagħha. Fieħu rew lil kulħadd siltiet mill-minuti ta' dak iż-żmien.
kif tixeddin id-dokumentazzjoni. Parti mill-artiklu jgħid li kien fl-1933 u żewġ paragrafi l-isfel qalulna li l-festi saru fl-1934. Fl-1937 ħarġu fatt importanti li qajmu dubji serji meta twaqfet is-soċjetà l-oħra. Il-gvernatur Sir Charles Bonham Carter għamel żjara f'Ħalluqa. Iż-żjara tiegħu żar iż-żewġ każini. Waqt iż-żjara ma naqsux kelmtejn mill-President tas-Soċjetà tal-Banet, il-ġurnal il-Berqa. Ikkwota li l-President ta' dak iż-żmien l-soċjetà tiegħu kienet ilha teżisti 55 sena. Meta wieħed janalizza sew isib allura, illi dawn jiġu li bdew fl-1882. Iżda dan għal ħaddieħor kien biżball, iżda kif naraw iktar tard, dak li kwotat il-gazzetta kien 100% korrett. Dak li qal il-President dak iż-żmien jikkontrasta sew mal-artiklu blisem il-bidu tal-qdiet mużikali f'Ħalluqa. Nilkiteb riċentament minn artikolista anonimu li qal li sa wissu 1883 ma kienet teżisti l-ebda banda f'Ħalluqa. Din hija wkoll prova oħra ċara kemm ħadd ma jista' jiġġudika jew jikkritika l-istorja tal-banda l-Unjoni. Dan kollu jqajjem dubji serji fuq il-kredibilità ta' dak kollu li nkiteb kontra l-istorja tal-banda l-Unjoni. Fl-1945 inħatar Sur Mas Joseph Abela Scolaro. Scolaro baqa' magħruf sew ukoll speċjalment tal-innu mortali tas-soċjetà Ejjew Ħalluqin, l-innu tal-Madonna taċ-Ċintura u l-kantata lil Sant'Andrija. Wara l-gwerra l-banda komplet id-doq u tferraħ kemm fir-raħal kif ukoll barra mir-raħal. Xhieda kemm il-banda ġiet fuq sizin sodi minkejja l-moral baxx li kien hawn fi żmien il-gwerra. Il-ħolma li kellhom diversi membri kif ukoll post deċendi fejn jiltaqgħu saret realtà fl-1948 meta l-gażin reġa' fetaħ fil-post li hu llum. Fl-1952 il-banda Sant'Andrija ċċelebrat is-70 sena mitwaqqif tagħha. Għalhekk il-kentejn li kien għamel il-President dak iż-żmien meta l-Gvernatur żar il-Banet fl-1937 issa ġie konfermat. Il-President dak iż-żmien kien qal li l-banda kienet ilha mwafqa mill-1882 u issa dan kien ġie konfermat f'dawn iċ-ċelebrazzjonijiet. Xhieda oħra, kemm it-twaqqif tas-soċjetà l-oħra huwa ferm dubjuż. Dan it-taħwit kompla jiżdied meta wkoll fl-1983 kienet iċċelebrat il-mit sena tagħha. Is-snin 50 kienu ftit li xejn sbieħ għall-Banda Unjoni. Fl-1951 tqajmet il-kwistjoni tal-privileġġi, jiġifieri li l-banda tispiċċa bl-aħħar bil-Marċ. Il-Pulizija bdiet iżżomm il-permessi tal-Banet. Tam il-wieħed isaqsi għaliex il-kwistjoni tal-privileġġi tqajmet fil-ħamsinijiet u mhux qabel. Forsi għax ħafna nies li raw it-twelid tal-Banda Unjoni laħqhom jiegħu. Il-Banda Unjoni ma reġġeġ ipparteċipat qabel l-1957. Il-Kumitat tas-Soċjetà l-oħra għamel minn kollox sabiex minn dak li kienet gawdi l-Unjoni dejjem fuq bażi ta' anzjanità u konsistenza fil-parteċipazzjoni tagħha fil-festa titolari jieħu xi ftit milli kien jifdal. Kull ma jmur il-kwistjoni baqgħet sejra l-lar. Fid-dawl ta' din il-kwistjoni tal-privileġġi l-Kumitat tal-Banda Unjoni tant kien konvint li l-Unjoni kienet l-ewwel banda li fl-4 ta' Marzu 1953 il-Kumitat bat ittra twila lill-Eċċellenza tiegħu Monsignor Arċisqof Mikiel Gonzi. Fost l-oħrajn, il-Kumitat offra lill-Arċisqof li l-estitella nies anzjani sew fl-età li kienu jiftakru sew il-ġdrajja tal-bidu tal-Banda Unjoni. Li trassem il-privileġġi antiki li minn dejjem gawdiet l-Unjoni. Kif ukoll tissemma s-soċjetà l-oħra li din kienet sfaxxata għal diversi drabi tul is-snin. Żgur illi ma kienux qegħdin jawġu l-fatti meta kitbu lil Monsignor Arċisqof Gonzi. Is-sena 1955 kienet sena speċjali għas-soċjetà. Għaliex din is-sena l-Unjoni għalqet il-75 sena mit-twaqqif tagħha. Iċ-ċelebrazzjonijiet kienu kbar u saru diversi marċi fosthom bil-banda Duke of Edinburgh. Is-sem tal-Banda l-Unjoni ma naqas. U laħa l-qofol tiegħu nhar il-ħadd 23 ta' Lulju bi programm kbir taħt it-tmexxija tas-Sur Mas Joseph Abela Scolaro. Biex jibqgħu kommemorati dawn il-festi, is-soċjetà ħasbet li toħroġ ktejjeb żgħir blisem tiegħu biex jiltaqgħu l-qorti fuq it-test case sabiex jingħata ġustifikazzjoni għaliex l-Unjoni dejjem gawdiet minn privileġġi fuq is-soċjetà l-oħra. Is-soċjetà l-oħra minn dejjem irrifjutat din l-istedina. Forsi għaliex id-dokumentazzjoni li għandha l-banda Sant'Andrija kienet tgħid xi ħaġa oħra. Jidelli sa 1961 il-kwistjoni kienet inħalqet. Li tissolva sew għaliex Monsignor Innocenz Borġ, flimkien mal-prokuratur tal-festa, il-kanonku Anton Agius, kienu għedu li jekk il-kwistjoni tissolva
kienu lest li jidawru l-festa għas-sajf. Fil-fatt il-festa dik is-sena saret fl-ewwel ġimgħa ta' Lulju kif imwiegħed. Fl-1964 ġie ffirmat il-Gentleman Agreement bejn iż-żewġ soċjetajiet tal-Bonet bħall-Lugħa. Permezz ta' dan id-dokument, is-Soċjetà l-Unjoni ċediet darba għal dejja numru ta' privileġġi li kienet gawdi sabiex tqassamhom ugwalment mas-soċjetà l-oħra. Għal ġid tar-raħal u b'qima lejn Sant'Andrija. Il-bidu ta' 80-ijiet kienu jfissru okkażjonijiet ta' ferħa s-soċjetà. Meta issa kien imiss li l-band Unjoni tiċċelebra kif xiera il-mit sena mit-twaqqif tagħha. Biex tibqa' kkommemorata din l-okkażjoni tieħed ritratt tal-banda fit 3 ta' Lulju 1980. Is-soċjetà kixfet żewġ lapidi, waħda tas-surmastrijiet u tal-Presidenti li servew is-soċjetà tul il-mit sena ta' ħidmu. Nhar il-Ħamis 21 ta' Awwissu nkixfet lapida oħra li tfakkar il-festi ċentinari. Bħalma ġara fil-75 sena, il-Kumitat ħaseb li joħroġ ktejjeb żgħir blisem siltiet mit-twelid u l-ħajja tal-gażin tal-Band Unjoni ħall-Lugħa 1880-1980. Bħalma jiġri kull sena l-parroċċa tippubblika fuljet speċjali għall-okkażjoni tal-festa. Fejn fost l-oħrajn il-kumitati tal-gażin jiktbu artiklu kull wieħed għall-festa tal-1994 insibu artiklu miktub bil-Kumitat Ċentrali tal-Banda Sant'Andrija li huwa artiklu interessanti. Fejn fih il-kumitat esprima b'mod dokumentat li s-soċjetà tal-Banda Sant'Andrija ġiet imwafqa fl-1884 biex tkabbar il-kultura mużikali fir-raħal tagħna. Tal-awtur Franz Gallia kien qed jikteb il-ktieb ħall-Lugħa u l-banda tagħha l-Unjoni lura l-2005. Patitra lill-Kumitat tas-Soċjetà Sant'Andrija biex jagħmel intervista ma' nies mitħla sew fl-istorja tas-Soċjetà tal-Banet. Din ma tantx niżlet tajjeb. Tagħmel isemmi li l-ewwel ittra datata 16 ta' Marzu 2005 ġiet injorata. Saħansitra kellha tintbagħat ittra biex tinqas tiġi rikonoxxuta. Partitarji kbar tas-Soċjetà Sant'Andrija saħansitra għamlu minn kollox sabiex ifixklu l-ħidma tal-awtur Gallia. Minkejja kollox, il-ktieb kien ħareġ kif pjanat. Fl-2005, is-soċjetà għalqet 125 sena mit-twaqqif tagħha. Żgur illi ħafna minna hawn preżenti jiftakru sewwa x'festi kbar iċċelebrajna. Saru ġimgħtejn sħaħ ta' ċelebrazzjonijiet, fejn fost l-oħrajn ġew mistiedna diversi banet minn madwar Malta. Lajk ridi kollha ferħu dakinhar. Dak li kien ħadem għalih Vincenzo biex titwaqqaf din is-soċjetà mużikali hekk għażiża l-ħalluqin. Fuq nota konklusiva, insibu li l-Band Unjoni minn dejjem kienet konsistenti mad-data ta' twaqqif tagħha l-1880. Fuq ix-xenarju ieħor naraw kif soċjetà oħra minn dejjem kellha nuqqas ta' konsistenza fid-dati ta' meta ġiet iffurmata. Bil-President li jgħid li twaqqfu fl-1882. Il-Kumitat preżenti jgħidu li twaqqfu fl-1883 u fl-ħin il-parroċċa tal-1994 għalulna li twaqqfu fl-1884. Il-banda tas-soċjetà tagħna, banda kbira u b'saħħitha, li l-għandha li r-ruq tagħha tant sodi li ma jmutu qatt. Banda mill-aqwa li għamlet unur li rraħalna kull fejn daqqet. Kienet l-ewwel banda li fl-1983 ippreżentat l-ewwel kunċert sinfoniku u li issa qiegħda ssir kważi minn kull banda f'Malta Għawdex. Kienet l-ewwel banda li daqqet fil-festa ta' Sant'Andrija ġewwa Malfi u ltaqet mal-Venerabbli Papa Ġwanni Pawlu t-tieni ġewwa l-Vatikan lura l-1997. Kienet l-ewwel banda li fl-2004 daqqet għall-ewwel darba fil-Knisja Parrokjali mużika mill-aqwa sabiex tagħti ġieħ lil Sant'Andrija u lis-surmastrijiet tagħha. Fuq kollox, u b'dan aħna tant niftaħru, kienet l-ewwel banda lura l-1883. Nhar id-9 ta' Diċembru semmet leħna weħda ġewwa Pjazza Chiesa fost l-entużjażmu u l-ferħ tal-poplu. Kif ukoll tal-pika u lejra ta' dawk kollha li ma rnexxilhomx jaslu fejn waslet hi. Viva l-Band Unjoni! L-ewwel banda ġo ħall-Lugħa!